L-Aġenzija Support ħabbret investiment ġdid f'servizz ta' tranzizzjoni speċjalizzata għal żgħażagħ b'diżabilità intellettwali u diffikultajiet ta' saħħa mentali minn binja fil-Balluta. Il-proġett sejn lil dawn iż-żgħażagħ jimxu minn ambjent kliniku għal wieħed komunitarju fejn ikunu jistgħu jaċċessaw servizzi neċessarji u jersqu eqreb lejn ħajja indipendenti. Din il-ħidmi parti minn implementazzjoni ta' miżura mill-manifest elettorali Malta flimkien b'impenn biex jitwasslu aktar servizzi ġodda fil-komunità għal persuni b'diżabilità b'kollaborazzjoni mal-istess benefiċjarji tas-servizzi kif ukoll professjonisti u entitajiet oħrajn li jaħdmu fis-settur. Dan l-investiment ħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Ġulja Farrugia fil-preżenza tal-Kap Eżekuttiv ta' Support Oliver Xikluna waqt żjara li għamlu waqt ix-xogħlijiet fuq il-binja. B'investiment ta' aktar minn 90,000 euro fir-ristrutturar tal-binja, x-xogħlijiet mistennija jitlestew fl-ewwel xhur tas-sena d-dieħla. Il-binja se tinkludi 3 kmamar tas-sodda, kċina, bitħa u kmamar tal-banju b'diżin li jippermetti ambjent komdu adatta tal-bżonnijiet ta' dawn iż-żgħażagħ. Fil-bidu l-post li jingħaqad ma' kullana ta' binijiet simili madwar il-pajjiż mistenni l-qasid żgħażagħ b'diżabilità li se jkollhom opportunità li jsegwu programm personalizzat bil-għan li jiksbu aktar ħiliet u jersqu pass eqreb lejn għajxin indipendenti fil-komunità. Il-Ministru Farrugia fissret kif il-Gvern se jkompli jinvesti kemm hemm bżonn riżorsi fis-settur tad-diżabilità biex persuni simili jimxu lejn il-ħajja lil mill-istituzzjonijiet u b'konformità mal-Konvenzjoni dwar id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità tal-Ġnus Magħquda. Din kienet weda elettorali wkoll li rridu noħolqu proġetti fil-komunità biex persuni li għandhom problemi, sfidi ta' saħħa mentali imma wkoll b'diżabilità intellettwali jgħixu fil-komunità f'din id-dar għal perjodu ta' tranzizzjoni. B'kollox se jkunu jistgħu jqogħdu f'din id-dar fil-Balluta 6 persuni. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Support spjega kif dan l-investiment se jagħmilha possibbli biex jiġi indirizzat bżonn ieħor fil-katina ta' servizzi lil persuni b'diżabilità. Għandna l-obbligu bħala stat li nimplementaw il-Konvenzjoni drittijiet ta' persuni b'diżabilità, però ħankunu qed naraw f'din il-proprjetà proġett vera interessanti li ħajkun qed isir ma' persuni ma' żgħażagħ li għandhom nuqqas intellettwali u problemi ta' saħħa mentali biex jingħatalhom servizz speċjalizzat li sallhom il-ġurnata l-Aġenzija Support għadha mhux qed tagħti f'dan il-qasam biex naraw ovvjament li daw il-persuni b'diżabilità mhux biss jilħqu l-affarijiet bażiċi imma jilħqu wkoll l-aspirazzjonijiet tagħhom.